Twassok Ġorġ l-ewwel nett. Għal-grazzja tal-la, għandi tnej. U 90 sena, għat ma kellis minn daqs-lum minn berek Alla. U nħossni għal-grazzja tal-la, għal-kem għandi dat minn kollu, minn ixim dejjaq. Għax ħafna nis ġew biex jarawni u donnu kinti meta tara rispetta ħaddieħor, ir-rispetti sabrek u jkun slak. U aħna dan li għandna bżonn fil-ħajja, nirrispettaw il-xulxin. Għax ir-rispett ġej minn Alla. Kienet messaġġ tal-Alla li ħalaqna bnedmin nħabbu bejnietkom. Issa jiena ċert l-akbar kelma raw fid-dinja hija l-kelma mħabba. Imma l-imħabba biex tkun sabiħa xija veru sabiħa. Titkun l-imħabba kifhom tħobb illu lieda. Ma tix tħallax ħaġa mara, bħal meta per s-sekkina, s-sekkina qiegħda biex naqtu l-qos biha u nużawha għalġiet tal-Knisja, għalġiet tal-dak ta' meta njef, ta' li kellu dak. Imma mbagħad hawn min juża biex joqtar dak joqtar il-ieħor. Jien ismajna fl-aħbarijiet daw l-aħbarijiet. Issa kull ħaġa li teżisti. Hekk ma teżist tajba, tkun tadwejja għal ħadd ieħor. Pereżempju, min jista' jixħad illi ssewwa tantu sabiħ issewwa. Imma x'jiġri fil-ħajja. Min iwebbes rasu fit-triq tal-imqarqin, il-ħażin jgħidlu tajjeb u tajjeb jgħidlu ħażin. Dik tfisser, qed tmel issewwa magħruf. Sippo ġibni bħalista, mhux bħalita ma naf skola, jiġibni magħref kbir. U jibda jitqal bin-nies, illum mhux veru l-ħamis, illum il-ġimgħa da min se jagħmlu. Jiġifieri qed inġibu eżempju tajjeb. Jekk bnedem jibda jgħid ikun qed isemma dak veru istewwa magħruf. Għax min iwebbes rafu ta' maqrin, il-ħażin tajjeb min iwebbes rafu ta' maqrin, il-ħażin jgħidu tajjeb u tajjeb jgħidu ħażin, dak istewwa magħruf fis-serju. Issa jinġielu mort il-ħabs, mhux darba u tnejn, ir-raħajiet. U anke kont nkellem il-kulħadd. U dawk in-nies imsieken għax huma ħutna u jiena nitlob għalihom rispetthom għax il-bnem tittirrispetta u minnu u xeni tittirrispetta. Hekk tidhom l-aħwa. Dawn illa li qegħdin nagħmlu. Hekk ikunu sinċieri, jgħidulek Ġorġ ma tajniex tal-ħajt, għarra xi. Immaġinaw, raġel għandu ġufni, u rabbeħ tajjeb. Sab min jisfattaħ u ma baxiex tajjeb. Missieru jaqbel ħubbu. Jgħidu li rabbi la għal-ibni. Jgħidu pa, ħallini nafri għandinejx. Ibnu missieru għajna fuqu, għax tant rabbeħ tajjeb, għet mod ieħor sajali. Ibni nerġa' ngħidlek, rabbi laqal, fa ħalli naf li għandini, u biex ma nġibux fit-tul, jagħmel xi ħaġa li ma dawx l-Alla u jirrestawha. Missieru jaqba jħobbu, anzi iktar jibda jħobbu għax ma iktar konfjasta għax jigralu rabbi tant tajjeb jigralu. U jgħu jaraħ. U missieru ktar xejdlu għek ma jgħu jaraħ. Ibni, da kif inti jgħu? Inti metni xtaf kif għandek tgħix. Mela kif jgħu la taf kif għandek tgħix. Ħartu għalajja. Iwa pa jgħu, iwa pa, sewa għettejja, sewa kun għettejja. Allora, sewa, mela x'mot maġmin, ibni. La sewa għettejja. Għax il-bniedem laħba. Kull żball li jagħmel, meta l-iżbal jitfu fl-inkwiet il-bniedem, u x'inhu l-iżbal? Dik ma nistgħux ma nidowik. X'għamel bidejja, x'għamel bidejja. Ġiel illum, tisma' min jgħidlek, illum daħat ma' morru ġieta. Jiena kellem ħafna nies, meta kont tagħti jisptar. Mijiet u ljum, bella natalla. U ġiel kont tisma' xi ħadd jgħidlek, dan ħadd ma' morru